Wara l-vot kontra l-emendi fil-liġi tal-IVF, il-Kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia qal li l-Partit Nazzjonalista jifhem lill-koppji bi problemi ta' infertilità. Meta kienet jindirizza lill-partitarji nazzjonalisti fil-kazin ta' Ħ'Attard, Adrian Delia ġġustifika l-vot kontra tal-Oppożizzjoni. U ħanibqgħu nitkellmu ma' dawn in-nies, nifhmu l-problemi tagħhom, naraw kif ix-xjenza tista' tgħin lilhom ukoll. Delia għamel dikjarazzjoni surreali meta qal li l-liġi eżistenti tal-IVF irid li tinbidel, iżda f'opportunità sabiex tissaħħaħ il-liġi il-Partit Nazzjonalista vvota kontra. Naraw x'nistgħu nagħmlu biex jekk hemm opportunità waħda biss iktar milli hemm illum, jekk hemm bżonn intejbu l-liġi illi għamilna intejbuha. Għal darb'oħra Adrian Delia reġa' ma tkellimx dwar il-viżjoni tiegħu għal pajjiżna. Minflok għażel li jitkellem kontra t-titjib li kompla jsir f'pajjiżna fosthom fl-ekonomija. Biex dan il-ġid li għattaparsijaw? Il-Kap Nazzjonalista politiċizza l-każ li fih indarab il-kuntistabli Simon Xkembri. Delia prova jirredikola l-għajnuna li l-Gvern offra lill-kuntistabli. Il-Gvern il-Kummissarju dwar dan il-każ dal-inċident sfortunat diġà qal illi lest illi jagħti xi xogħol alternattiv il-dal-Pulizija. Xogħol alternattiv. Il-laqgħa politika kienet indirizzata mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus li kritika l-proġett ta' 55 miljun euro li se jagħmel il-Gvern immirat sabiex titjib is-sistema ta' traffiku fiċ-ċentru ta' Malta, mod partikolari fiż-żona ta' Ħ'Attard u Ħal-Balzan. Proġett li tkellem favurih l-eks kandidat tal-Partit Nazzjonalista Herbert Messina Ferrante. Anke jekk forsi hawn xi Ministru li jrid jonfoq 55 miljun aktar mill-flyover tal-Marsa għax irid jgħaddi rieħ minn Ħ'Attard. Intant David Aġus spiċċa jitkellem dwar il-karozzi. Għax in-nies trid li tagħna tkun karozza rebbieħa. Tagħna tkun karozza li tgħaddi lill-karozza tal-Labor. Il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia kompla jikkritika traħħis fil-kontijiet tal-enerġija. Bil-Partit Laburista qal li permezz tal-proġett tal-enerġija kif imwiet il-Gvern qed jagħti 90 miljun euro ta' kull sena fil-bwiet tal-familji u n-negozji Maltin u Għawċin kollha. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista pruvat ixxekkel milli nataw dawn il-flus lil Maltin u l-Għawċin f'kull stadju. L-ewwel meta l-proġett kien proposta elettorali tal-Partit Laburista fl-elezzjoni tal-2013. Imbagħad meta bdiet tiġi implementata din il-wegħda u pruvat waqqaf dan il-proġett minħabba t-tanker tal-gass li grazzi għalih ma bqajniex nużaw il-heavy fuel oil, l-aktar żejt li jniġġes. Kif ukoll ridet twaqfu minħabba li saret garanzija bankarja. Il-verità hi li dan il-proġett ġie skrutinizzat fid-dettall u wara approvat mill-Kummissjoni Ewropea. Issa li l-garanzija bankarja wkoll tneħħiet u hemm 9 istituzzjonijiet ta' reputazzjoni internazzjonali f'dan il-proġett, il-Partit Nazzjonalista jipprova jsib kritika oħra u jitkellem fuq is-sistema ta' kif jinħarġu l-kontijiet. Sistema l-istess waħda li kienet preżenti fl-2009 taħt gvern preċedenti nazzjonalista. L-unika ħaġa li nbidlet hi li l-kontijiet issa raħsu b'25%, temm jgħid il-Partit Laburista.